Nhar il-ġimgħa filgħodu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil se jkun qed iressaq il-provi tiegħu quddiem maġistrat brabta mal-aħħar skandlu li fih iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Schembri, għadda lill-ex-CEO tat-Times u l-Allied Newspapers, Adrian Hillman, somma li tlaħħaq is-650,000 euro. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar dan meta kien qed jindirizza attività taħt it-tinda fin-Nadur. Illi l-maġistrat laqa it-talba tiegħi u talabni biex imur għandu nixed bil-ġurament sabiex nippreżenta il-provi fisimkom għada filgħodu. Għada filgħodu mill-ġdid għal qudiem il-maġistrat biex forsi dak li m'għamilx il-Kummissarju tal-Pulizija, dak li m'għamilx l-Avukat Ġenerali, dak li m'għamilx Joseph Muscat, dak li m'għamilx Keith Schembri, forsi jagħmlu xi ħadd f'pajjiżna. Huwa fakkar li min fit-3 ta' Ġunju se jivvota għal Joseph Muscat se jkun qed jivvota għal Keith Schembri. Dawk li ser jivvotaw għal Partit Laburista ikunu qed jivvotaw biex il-Prim Ministru f'pajjiżna ikun Keith Schembri. Dan il-messaġġ irid ikun ċar għal kulħadd. Jekk hawn xi ħadd li għadu ma semax b'dan il-messaġġ waslulu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wissa li s-settur finanzjarju, dak tal-gaming u s-settur tal-informatika li jħadmu madwar 22,000 ħaddiem jiddependu minn kemm aħna pajjiż serju. Fakkar li l-għada tal-għażla ta' 3 ta' Ġunju l-Unjoni Ewropea u d-dinja se jkunu qed jagħmlu għażla oħra jekk jibqgħux jinvestu f'pajjiżna jew le. Id-deċiżjoni ta' 3 ta' Ġunju hija l-ewwel deċiżjoni li ser nagħmlu aħna fl-elezzjoni ġenerali. Imma l-għada se ssir elezzjoni oħra. L-għada se ssir elezzjoni mal-Ewropa kollha u mad-dinja kollha illi ser jaraw ir-riżultat tal-elezzjoni ta' Malta u jgħidu issa ser nivvutaw aħna. Nibqgħux f'Malta jew nitilqux. Ser nivvutaw aħna. Immorrux Malta jew ma mmorrux. Jeħtieġ li bil-vot tagħna fit-3 ta' Ġunju inwasluhom biex jivvotaw sabiex jibqgħu f'Malta. Jeħtieġ li bil-vot tagħna fit-3 ta' Ġunju inwasluhom biex jażlu lil Malta, biex jiġu jinvestu għaw Malta, biex joħolqu l-impjiegi għaw Malta. Jeħtieġ bil-vot tagħna fit-3 ta' Ġunju nibatu messaġġ ċar illi aħna fimna x'inhi din l-elezzjoni, illi aħna fimna x'inhi l-għażla qudiemna, illi aħna fimna illi l-għażla qudiemna hija bejn Joseph Muscat, Keith Schembri u Konrad Mizzi fuq naħa u pajjiżna, il-futur ta' pajjiżna, tax-xogħol, tal-investiment, tan-negozju, tal-familji Maltin u Għawċin. Hawn Malta ta' pajjiżna u quddiem dik l-għażla folla dejjem tikber, folla aktar kbira ma' kuljum li għaddi qiegħda tgħid il-koll leħen wieħed. Jiena nażel Malta. Matul id-diskors tiegħu Simon Busuttil elenka 5 proposti li jolqtu direttament lil-Għawċin. U għattenna l-proposta li l-isptar Tawdex jingħata lura lill-Għawċin u xejjen il-qlajja li qed ixxerret il-Partit Laburista li l-ħaddiema se jitilfu xogħolhom. Flimkien ma' dan l-impenn li jinbeda x-xogħol fuq il-mina bejn Malta u Għawdex. Impenn ieħor huwa li jsir investiment fit-toroq residenzjali fejn il-budget mistenni jiżdied minn miljun għal 4 miljun euro fis-sena. Simon Busuttil spjega fid-dettall il-proposta ta' għotja lil familji Għawċin biex jisetiljaw f'Għawdex bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jipproġetta investiment ta' 3 miljun euro f'sena fi proġett li jolqot 300 familja kull sena. Flimkien ma' dawn il-proposta li Għawdex isir gżira reġjun u twaqqif ta' Kunsill Reġjonali għal Għawdex li jżomm taħt skrutinju il-ħidma tal-Ministru għal Għawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-Partit Nazzjonalista huwa l-uniku partit li qatt fassal programm elettorali speċifiku għal Għawdex u b'dan rid jibgħat messaġġ li l-Partit Nazzjonalista jimpurtah minn Għawdex u mill-Għawċin.